Id-daqqa tal-għoli tal-ħajja qed taffettwa mhux biss lill-konsumatur iżda wkoll in-negozji nfushom għal diversi raġunijiet, partikolarment minħabba l-kunflitt li għaddej bħalissa fil-vant tal-Ewropa. F'intervista fuq Net Television il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwireb saħqet li r-rata tal-inflazzjoni splodit il-fuq minħabba li l-Ukrajina hija fornitur ta' affarijiet bażiċi fl-Ewropa. Iktar ma jgħaddi żmien, iktar qed naraw l-effett anki ta' dak li huma shortages fis-suq. Jiġifieri l-Ukranja kemm kienet pajjiż li forsi meta wieħed jaħseb fuq ma kien jaħseb li xi ġigant fis-suq internazzjonali, però kienet supplier ta' affarijiet li huma bażiċi fis-supply chain, jiġifieri waħda minnhom hija l-qamħ, il-grain, li jidħol fl-ikel u fl-alf tal-annimali. U l-oħra hija affarijiet li jintużaw fl-industrija, partikolarment metal, u anki ċertu tip ta' gassijiet li jintużaw pereżempju fil-produzzjoni ta' silicone chips. Jiġifieri daw affettwaw is-supply chain pratikament ta' kulħadd għaliex huma materjali bażiċi ħafna li kienet tissupplixxi l-Ukranja lil ħafna pajjiżi fid-dinja b'ċertu konċentrazzjoni, jiġifieri kellek pajjiżi li kienu kważi totalment dipendenti fuq l-Ukranja għal qamħ. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ fakret li l-pandemija għadha wkoll qed taffettwa lil pajjiżna. L-aspett ieħor li għalkemm aħna il-COVID qisu nsejħni hawnhekk, però għandek iċ-Ċina li għadha għaddejja b'lockdown f'Shanghai u Shenzhen, jiġifieri żewġ postijiet li huma portijiet u li huma ċentrali fil-ħajja ekonomika u fis-supply chain Ċiniża. U bħalma nafu ċ-Ċina tissupplixxi ħafna pajjiżi oħra b'ħafna affarijiet. Jiġifieri għandek elementi minn ħafna sorsi differenti li kollha qed jikkontribwixxu għal ħafna shortages, għal ħafna delays u għal ħafna żidiet fil-prezzijiet u l-iktar element ta' inċertezza. Marisa Xwireb semmit ukoll numru ta' alternattivi li pajjiżi fl-Ewropa qegħdin isibu sabiex jiġġieldu din is-sitwazzjoni tal-għoli tal-ħajja. Ara, min qiegħed fin-negozju bħalissa li qed jagħmel huwa l-ewwel nies li jipprova jsib kemm jista' jkun sorsi alternattivi. Jiġifieri meta għandek daqshekk inċertezza, inti tipprova li jkollok iktar minn supplier wieħed għall-istess ħaġa biex jekk ma tinqedix minn post tinqeda minn post ieħor. Għandek ukoll pajjiżi fejn pereżempju qed jagħtu permess il-produtturi tagħhom li jissostitwixxu ċertu ingredjenti mingħajr ma jkollhom ibidlu il-packaging tal-prodott kompletament imma billi jagħmlu nota fuq il-packaging bħalma jagħmlu l-expiry date. U dina qed jagħmluha proprju biex jippermettu li l-produzzjoni tibqa' dejja. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ qalet li ħafna negozji qed joqogħdu ħafna aktar kawti fit-tip ta' commitments fejn jitlu prezzijiet minħabba l-inċertezza li sabu ruhom fiha. Anke jekk tispiċċada li ma jidhirx li hija xi ħaġa li wieħed jista' jittama fiha f'dan mument, l-effetti tagħha idumu għaliex partikolarment fejn hu affettwati l-agrikoltura għandek kif għedna l-istaġuni, ġifieri għandek titlef sena anti. Dawn tilfu spring, jiġifieri tilfu dan l-istaġun fejn isir is-sowing tal-grains, jiġifieri tis-sena mitlufa minn dak il-lat. U għalhekk qed ngħid jiena għandna mill-inqas 6 xhur sena jekk il-gwerra ma turx. Issa jekk it-tul jiena naħseb li l-gvernijiet Ewropej qegħdin taħt pressure kbira, partikolarment fejn jitlu prezzijiet ta' enerġija u fuel. Għaliex dir-rata ta' inflazzjoni li hemm fl-Ewropa iktar minn Malta terġa' għax on average fl-Ewropa iktar inflazzjoni milli hemm Malta x'mhumiex qegħdin jissussidjaw il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuel. Dina għandha implikazzjonijiet soċjali qawwijin, ġifieri meta jkollok dit tip ta' inflazzjoni se jkollok in-nies li qegħdin fuq incomes relattivament baxxi li ħajsibuha diffiċli ħafna biex ilaħqu mal-ħajja. Marisa Xwireb tennit li s-sitwazzjoni tal-Ukrajina hija inkwetanti ħafna u aktar kemm tieħu fit-tul aktar se jiżdiedu d-batijiet għall-familji. Però meta l-inflazzjoni tkun ġejja bħalma hu l-każ bħalissa minnaħa ngħidula supply side, jiġifieri mill-availability tal-prodotti, hemmhekk mhux kwistjoni ta' tolli l-interessi biex naqas id-domanda. Fil-verità għandek ir-riskju li id-domanda tonqos anyway minħabba li n-nies ma jibdewx jilaħqu biex jixtru dak li kienu jixtru qabel u jkollok sitwazzjoni li żgur li ħadd ma jixtieq isib ruħu fiha fejn ikollok il-prezzijiet qed jolgħu u d-domanda qed tonqos fl-istess ħin. U ħafna pajjiżi Ewropej qed jibżgħu minn din għax meta jkollok dawn iż-żewġ affarijiet f'daqqa ħafna drabi tispiċċa jkollok il-qatt. Jiġifieri naħseb hemm riski kbar politiċi u soċjali fl-Ewropa li hemm bżonn jiġu indirizzati. Desiree Grek, Net News.